x'qed nipprova ngħid? Illi l-bidla minn barra tibda l-ewwel net minn ġewwa. Għax ħana ġanajt, il-kawlata iktar ma nitfawla ingredienti, inqas ħantemu dawk l-ingredienti. Mela ejja nifukaw fuq li huwa aktar importanti għalina. U fl-opinjoni tiegħi ta' ovvjament naħseb ta' x'ħanajdlek issa, il-health and fitness huma fundamentali. Bla saħħa m'għandna xejn. Jekk anke għandna il-biljuni aw biljunarji Josef illi ma jistgħux igawdu flushom għax saħħithom qiegħda l-baħar. Tajjeb, mela jekk jiena m'għandix il-libertà, illi ġismi li huwa t-tempju tagħna, bih nista' nagħmel hekk, nista' mmura u nista' mmur hemm, jiena ma stax ingawdi il-frott ta' xogħol tiegħi stess. Anka minnu biljonarju, aħseb wara. Number 2. Jekk inti anka tant tħobb il-familtek u tixtieq li twassalhom li twassalhom lawti u ħsiebhom, hemm ċans li daw jispiċċaw għandhom bżonn jieħdu ħsieb lilek. Mela, jiena li tant inħobbhom ħan nitfa' litteralment il-ġebla fuq saqajhom ukoll. Jekk jrid tibqa' nservihom, ħan ħsieb l-ewwel tiegħi innifsi. Għax naf li biex inkun hemm għalihom, l-ewwel irid inkun b'saħħti mentalment u fiżikament jiena. Mela il-insibu imqar nofsija exercise li joġobna. Idealment ikun f'ambjent ta' nies. Kemm nieħdu gost anke qabel il-programm, tħaqna tnejjew. Kemm sabiħa li inti tkun f'ambjent ta' nies tagħmel x'tagħmel ta' fuq ix-xogħol u anke naturalment tkun fejn tkun. U apparti minn hekk ħatażel ikel kemm jista' jkun naturali. Għalfejn jħobbu dejjem ngħidu l-kelma naturali Josef. Għax l-ikel naturali huwa l-iktar ikel li jimlina. Mela inti anke u tiklu qed tħossok li qed tintela mhux bħal pereżempju daw is-soft drinks, dan il-junk food li tajt. Issa għadni qaskil xejn, għadni bil-leblieb, għadni bl-aptit. Mela hemmhekk fejn jibdew trajn il-kaloriji, għax jien għadni ma ħadx il-messaġġ li ntlejt. Mela nibqa' nikol. L-ikel naturali, apart il ma fihx affarijiet miżjudin, naturalment huwa iktar anke kontrollat fil-kaloriji normalment. Però mbagħad fejn jitlu hemm għad-dieta fejn jidħol l-ikel hemm nutritionist kwalifikati kif anke li kellek. Ġifieri. Tajjeb, tajt li nifsi ma tajjeb, ġifiri għalġejt kargat il-momenti, ġifiri, daħdu ġej mill-ħanimum, ta' ġifiri għallura toħossu issa, imma biex ġifiri diki għal-ħanimum, ġifiri għandek ġej mill-mistrija, għallura vitalizzat. Mistrija! Għaskellek da' imma interessanti ħafna, punti interessanti ħafna u dawnu ma' u dini li għetġobni dan tajtu kol inti għalix għet norbtu ħafna drabi meta najdu dieta, għet nitkellmu bis fuq ġisimna. Fuq li fuq il-bicċa, mentri fil-fatt id-dieta hija fuq il-persuna tagħna kollha, bil-moħħ, bil-sib kollu. U sfortunatament Josef, dieta hija assoċjata ma' restrizzjoni. Qabel ma nibdlu dik il-perċezzjoni, maħniex ħanamlu progress. Mela, jiena pereżempju min jgħid li tixtieq titlefek ngħidu xiex il-walit, x'nixtieq nitlef. Mela anke ġisimna volja huwa xi ħaġa li ma nibżonn ix-xaħam, jekk aħna mmorru perspettiva ta' ħanitlef il-weight, le, dawar għajt, ħanakwista, tajt li mux l-istess ħaġa qed ngħidu le. Il-moħħ iħobb jakkwista jgawdi il-perċezzjoni. Tajjeb, ħafna, grazzi ħafna. Grazzi ħafna ta' din id-dieta pjuttost rivoluzzjonarja fis-sens taħsib ukoll, imma tagħmel ħafna sens. Grazzi ħafna tal-kont ma' Matt Jun nerġgħu taqgħu u ġibinna xi ħaġa oħra xi oħlom. Mux sanajdu li laqqas. Għax ma tix toqgħod nieqes fil-ħajja. Ekku. Waqfa qasina nkunu ma' koza twara.